L-anġlu jagħmel żewġ stediniet lir-rajja, tiftakru li ma kienu għadna kif smajnihom issa fil-Vanġelu, żewġ stediniet jagħmlilhom l-anġlu lir-rajja. Tibżgħux u ifirħu. Għax ġibtilkom aħbar ta' ferħ kbir, tibżgħux u ifirħu. U dak li jotta r-rajja jotta lina, tgħidu li aħna mhix nibsu. Forsi ikollna dubji imma kif nifirħu. Jiena naħseb li ta' min jirrifletti ftit fuq din l-istedina illi qiegħed jagħmel l-anġlu il-messaġġier ta' Alla illum f'dan il-lejl lil kull wieħed u kull waħda minna. Għaliex qalilhom dan il-kliem lir-rajja? Ir-rajja kienu nies imbedejn minn Alla. Kienu nies li bil-maqlub ta' ħafna minn dawk li kienu fit-Tempju ta' Ġerusalem u fil-Belt ta' Ġerusalem ma kinux jiffrekwentaw il-qima, it-talb, il-liturġija. Lanqas kienu jobdu l-liġijiet, il-kmandamenti, kienu ikollhom jiksruhom bil-fors, kultant bil-fors. Kienu jgħixu mniġsejn il-ħin kollu mal-annimali, ma ninsewx li l-lowt ma setgħux jgħixu f'kuntatt mal-bejjem, f'kuntatt mad-demm. Issa r-raj jista' li ma jkunx ir-raj f'kuntatt mad-demm. Meta jkun f'kuntatt mad-demm ir-raj jkun imniġġes. Allura dawk kienu jgħixu kontinwament il-bott minn Alla. Almenu fl-idea ta' ħafna nies. Mhux tal-li jekk tal-li dawk kienu qegħdin jistennew is-saħta ġejja fuqhom. Kienu qegħdin jistennew il-qerda ġejja fuqhom. Kienu mwerrin jgħixu kontinwament b'sens taħtija kbira, bil-guilt feeling. Issa llum aħna forsi ma ngħixux b'sens taħtija, forsi dan is-sens taħtija f'gajnieh x'imkien. Imma hawn ukoll minna minn għadu jġor sens taħtija. Forsi għal xi żball, forsi għal xi ħaġa li ġrat fil-passat, remoti jew forsi prossimu fil-qrib. Għadna nġorru, kultant nġorru dan is-sens taħtija. Dawn ir-rajja kienu nies imwerrejn jistennew il-qerda tagħhom. Li kellhom vantaġġ taf x'kien illi ma kellhomx l-idea ċara ta' Alla, bħalma forsi aħna għandna jew jidrilna li għandna. Għax hawn l-iżvantaġġ tagħna li aħna jidrilna li għandna idea ċara ta' Alla. Allura Alla li jista' kollox, Alla li jagħmel is-sema u l-art, Alla li kultant jiftakar fejk u ħafna drabi jinsek titfendi għal rasek, Alla li jista' jkun tiġib ruħek kemm jista' jkun mhux ħażin biex jista' jkun ma jikkastigax, ma taqbiżlux u ma jintilifx u ma jagħmilx waħda minn tiegħu miegħek, allura kemm jista' jkun iżommu kwiet, iżommu kalm. Dawn huma sfortunatament l-idejat żbaljati li ħafna drabi aħna nġorru ta' Alla. U dan kien vantaġġ għar-rajja, ma kellhomx idea ċara ta' Alla, ma kellhomx idea ċara. Għaliex għax kienu l-bot mit-tempju, l-bot mir-reliġjon. U jidrilhom dal-anġlu u jgħidilhom ewangelizzo. Ġejt ngħidilkom Vanġelu, l-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba. Il-kelma bil-Grik qiegħda ewangelizzo. Nħabrilkom aħbar sabiħa, x'inhi din l-aħbar sabiħa? Illi Alla tal-biża', Alla ta' twerwejr, ċkejken, tarbija u tarbija. Issa dejn aħna qasna tukasa tibqa' għaddejja. Meta nisemgħuha din tibqa' għaddejja. Allura jibdew ġejjin il-presep, jibdew ġejjin il-bambejn, jibdew ġejjin ir-rigali, jibdew ġejjin għax il-miliet dan iġib miegħu. Però l-miliet iwis iktar minn hekk. X'jiġifieri Alla tarbija? Jien nippruvaw nirriflettu naqra. Alla jsir tarbija. U kien importanti għal Salluqa li jifhmu għal jkun tarbija. Fil-fatt, f'din is-silta li qrajna minn vers 1 sa 14 tal-kapitlu 2, darbtejn isemmi Salluqa x'in jirrakkonta l-fatt. Welditu, fisqietu u medditu f'maxtura, tarbija. Imbagħad meta l-anġlu jiġi biex ħabbar lir-rajja x'ġara, it-tieni biċċa tal-Vanġelu li smajna, lir-rajja jgħidilhom u bħala sinjali kolkom dan issibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura. U naqraw ħada jekk Alla jrejt, iktar il-qudiem meta r-rajja jmorru Salluqa jerġa' jgħidilna u jsibu tarbija, infisqija u minduda f'maxtura flimkien ma' Marija u Ġuseppi. Kien importanti ħafna l-Salluqa għall-anġlu u allura importanti li aħna nifhmu l-lejla fil-lejl li Alla hu tarbija. U din hija xi ħaġa tal-ġen, xi ħaġa li taqleb kollox taħt fuq.
Għaliex għax tpinġilna Alla mhux li jista' kollox imma Alla fil-bżonn. Alla bżonjos. Alla li jpoġġi lilu nnifsu fil-bżonn tal-bniedem. U din ninsibuha kemm il-darba fil-Vanġelu tiftakru meta Ġesu fuq il-bir ta' Ġakob jiltaqa' mas-Sammaritana, tiftakru x'jgħidilha għatini nixrob. Alla li jpoġġi ruħu fil-bżonn. Tiftakru meta jara lil Zakkew fis-siġra. Ġesu x'jgħidlu lil Zakkew inżel minn hemm għax illum irid niġi noqgħod għandek, irid niġi nikol għandek. Alla li jpoġġi ruħu fil-bżonn tal-bniedem għaliex biex jaqlibilna moħħna. U għandu bżonn jaqlibilna moħħna. X'jiġifieri jaqlibilna moħħna? Biex lil Alla nifhmuh kif inhu, mhux kif forsi drajna nisimgħu bih u ikkonvinċejna ruħna li jew. Alla tal-Vanġelu, min hu Alla tal-Vanġelu? Alla tal-Vanġelu u dak li lilek iqanqal fina is-sentimenti sbieħ tal-imħabba, tarbija. Meta inta ra tiltaqa' magħha jew twarrab titlaq għax iddejqek bil-biki tagħha. Jew inkella x'tagħmel, tipprova tgħinha. Tarbija minnha nfisha jistedina għas-sapport, għall-kura, għall-imħabba, għall-ħniena. X'jiġri, x'tagħmel, x'reazzjoni tagħmel l-omm meta t-tarbija tibki, meta t-tarbija tkun fil-bżonn. U Alla jsir din it-tarbija. Alla mhux il-kopor li nimmaġinawh, Alla mhux leġubijiet li aħna nimmaġinaw, le. Imma Alla hu dik it-tarbija illi lilna tgħinna napprezzaw, nagħtu iktar valur lil dak li hu tagħna, lil dak li hu sempliċi, lil dak li hu fraġli, lil dak li huwa dgħajjef. Aħna mmorru bil-maqlub. Aħna mmorru bil-maqlub, aħna ngħixu bil-biża'. Ir-rajja kellhom il-biża' li jinqerdu. Aħna għandna ħafna biża' oħra ta'. Il-biża' pereżempju illi ma nkunx bħal ħadd ieħor. Il-biża' araw illum pereżempju l-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali kemm joħolqu biżgħat fina, biżgħat kbar. Pereżempju l-biża' x'inhu l-aħjar. Illum ngħixu f'konfużjoni ta' informazzjoni. Tant hemm congestion ta' informazzjoni illi ninfixlu x'se nagħżlu. Issa dak it-tifel li għandu kollox, għandu 1000 toj madwaru. 1000 toj. U l-ewwel jaqbad dak, imbagħad jaqbad ieħor, imbagħad jaqbad ieħor, u mbagħad jaqbad jitlaqgħu. Għax ma jaf se jagħmel mifxol. Aħna n-nies tal-lum qed ngħixu f'din it-tip ta' soċjetà. Verament qegħdin ngħixu fis-soċjetà tan-networks. Imma din is-soċjetà tan-networks kultant tbexxkilna fix-xibka tagħha. Tgerfixna tħawwadna fix-xibka tagħha. Għandna ħafna biżgħat. X'inhu l-aħjar għalija? X'inhu l-aħjar għal uliedna? X'futur se jkollhom uliedna? Irrid niżżewweġ. Min se jħallsu l-loan? Irrid naqbad professjoni. Imma se nasal jew mhux se nasal? Liema professjoni? Ngħixu verament f'konfużjoni u f'nuqqas ta' direzzjoni. Għandna diffikultà, għandna inċertezza kbira, għandna ħafna biżgħat. Ngħixu verament f'soċjetà infixkla illum. U Ġesu llum qiegħed jagħtina direzzjoni. Li min din id-direzzjoni? Qiegħed jgħidilna li l-iktar ħaġa essenzjali u importanti li aħna nħallu minn ġofina, minn ġol qalb tagħna toħroġ il-ħniena, toħroġ l-imħabba, toħroġ il-modrija. U għaw verament inkunu ngħixu l-miliet aħna. U din il-ħniena, din l-imħabba u din il-modrija, l-ewwel rridu nużawha tafu ma' mejn? Tafu ma' mejn? Magħna nfusna. Magħna nfusna. Għax kultant aħna nkunu l-iktar nies kattivi għalina stess. Blas li tinagħmlu, bis-sens taħtija li nġorru, bil-ħarba li ngħixu kontinwament. Issa kontinwament iridu naħarbu, kontinwament nifxu lejn, issa kontinwament maħniex f'postna. Irridu dejjem xi ħaġa iżjed. U meta riflettu ftit, meta rridu dejjem xi ħaġa iżjed, x'ifisser dan? Ifisser li jien m'iniex kuntent bija nnifsi. Bija nnifsi, m'iniex kuntent dak li jien.
Waqt li Ġesu tarbija, illum jimmotivana, jistimolana biex saħansitra nħaddnu magħna dak li hu fraġili fina, dak li hu dajjef fina, dak li aħna għal żmien twil rajni ikraħ fina. Le, m'hemm xejn ikraħ fil-bniedem. Lanqas il-fraġilità, lanqas id-djufija. Ejdu lillum ngħixux il-kundanna li nidru kuntenti. Ejdu li intom jekk ngħixu x'dejn. Il-kundanna li nidher kuntent, li nidher le, Ġesu jeħlisna minn din il-kundanna. Jeħlisna tant li twilet tarbija tibki, tarbija fil-bżonn, tarbija tbati, tarbija li għaddit mill-problemi u mid-diffikultajiet li jgħaddu minnhom ħafna mill-familji tagħna. Li m'għandniex għalfejn nibżgħu li ħadd ieħor jinduna li jien għaddej minn problema, minn diffikultà. Li m'għandniex għalfejn naħtu, naħbu, nilbsu maskli. X'ħelsien jagħtina Ġesu, jagħtina Alla tal-Vanġelu meta aħna niltaqgħu miegħu tassew. X'ħelsien? Ħelsien mill-biża'. Il-biża' hija l-antiporta, hija x-xamma minn kmieni, tafu ta' xiex tal-mewt. Tal-mewt. Il-biża' tħabbar minn qabel il-mewt. Il-biża' veru tagħna u l-biża' tal-mewt. U Ġesu ġie biex jeħlisna minn din il-biża' u mill-biżat l-oħra kollha tal-ħajja tagħna. Ejjew illejla. Waqt li niċċelebraw it-twelid ta' din it-tarbija. Waqt li niċċelebraw lill-Alla li huwa kbir li jiġi hawnhekk f'nofsna f'tarbija ċkejkna. Waqt li niċċelebraw il-fraġilità, id-djufija tiegħi, tagħna, ta' kull wieħed u kull waħda minnha. Ejjew nitolbuh lil Mulej biex inkunu verament aħna, inkunu verament dak li aħna tassew mingħajr ma rridu bil-fors inħossuna obbligati li nkunu differenti minn dak li aħna. Il-Mulej tassew jgħinna nilqgħu, naċċettaw lilna nfusna, inħobbu saħansitra anki dak li judajjef fina. Għax kif jgħid San Pawl, f'dak li judajjef fija, f'dak li hu fraġli, f'dak li jien kważi kważi ma rridx fija, hemmhekk tista' tidher il-qawwa, il-glorja, l-imħabba ta' Alla. U meta nagħmlu din l-esperjenza tal-umiltà tagħna, allura nibdew nħarsu lejn xulxin bajnejn differenti. Int ma tibqax kompetitur tiegħi, int ma tibqax xi ħadd li jekk ħataddini li ħat affiġni, u allura jien irrid neliminak. Int ma tibqax xi ħadd li bil-fors irrid nissuspetta ħażin fejk. Bil-fors kull meta niltaqa' miegħek irrid niżen kull kelma li tgħidli u li ngħidlek għax ħadd titħak bija. Ma nibqgħux hekk. Dawn huma kollha kemm huma mekkaniżmi, sovrappożizzjonijiet ta' bija li l-bniedem jgħabbi lilu nnifsu u lill-oħrajn meta ma jħobbx lilu nnifsu. Meta ma jħarix lejh innifsu kif iħares lejna Ġesu tarbija, kif iħares lejna Alla li tant ħabbu lill-bniedem li sar bniedem. U li bent Alla sar bniedem u għammar fosta.